Rekord ieħor l-ajruport internazzjonali ta' Malta, dan hekk kif l-ewwel tliet xhur tas-sena kellu 655,942 passiġġier, l-akbar numru ta' passiġġieri għat-reġistra tal dan il-perjodu. Dan wassal għal żieda ta' 8.4% fuq is-sena ta' qabel, fejn inkiser kull rekord preċedenti għax-xhur inqas intensivi ta' qabel wara l-istaġun tas-sajf. Ir-riżultati pożittivi kienu l-aktar dovuti għal żieda ta' 7.6% fis-seat capacity. Fix-xahar ta' Marzu biss mill-ajruport għaddew il fuq minn 263,000 passiġġier u dan kien ifisser ukoll żieda ta' 5.7% meta mqabbel mal-istess xahar fl-2013. It-traffiku mir-Renju Unit naqas bi 2%, iżda dan kien ikkumpensat b'żieda qawwija fil-passiġġieri mill-Libja, il-Ġermanja, l-Italja u Franza rispettivament.